L-odwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna illum l-1 ta' April, il-ħin huwa l-10:09 jew 2. Ġbarna flimkien permezz ta' teknoloġija sabiex intellaw il-polot sa' dħul fl-iskejjel tal-Knisja għall-applikazzjonijiet tal-każijiet serji. Nirringrazzja l-WeMedia li tatina dan is-servizz, nirringrazzja wkoll il-Nutar Robert Aquilina li qed jassistina f'dan il-proċess u t-tim tal-Uffiċċju għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Fil-waqt li nagħtikom merħba ngħidilkom li din is-sessjoni hija maqsuma f'diversi partijiet, l-ewwel nibdew billi nitolbu flimkien u mbagħad ngħaddu għat-tluħ tal-polots. It-tluħ tal-polots huwa maqsum f'diversi gruppi. Għandna l-ewwel il-grupp ta' dħul l-ewwel sena sekondarja bniet, u mbagħad għandna għad-dħul fl-ewwel sena primarja subien, u mbagħad għall-ewwel sena primarja bniet, u mbagħad għal subien tieni sena kindergarten, u mbagħad għat-tieni sena kindergarten bniet, u mbagħad l-ewwel sena kindergarten subien, u mbagħad l-ewwel sena kindergarten bniet. Dawn huma l-gruppi differenti li aħna sa ntellaw il-polots tagħhom u sa nimxu wieħed wara l-ieħor tajjeb. Nagħtu bidu qabel ma nibdew ntellaw dawn il-polots għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja billi nitolbu ftit flimkien. Kif intom tafu matul dan il-weekend minn għada u pitada se jkollna magħna il-Papa Franġisku u nixtieq li nitolbu bit-talba li qed tingħat bi-preparazzjoni għal din iż-żjara ta' Papa Franġisku u nitolbuha ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna, għamel nitolbuk li żjara ta' Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu b'imħabbtek u fl-Ispiritu tiegħek narfu l-kol li aħna wlied ta' Missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim u l-paċi. Bi Kristu Sidna. Amen. B'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Kif għattilkom mela għandna dawn id-diversi polots, dawn huma polots ta' applikazzjonijiet ta' tielet kriterju, u kif tafu aħna dejjem fl-iskejjel tal-Knisja għandna il-problema tal-postijiet. Sfortunatament m'għandniex postijiet biex nilqgħu lil kulħadd, la dawk li għandhom is-support jew li huma każijiet serji u laqqas dawk li huma mainstream. F'kollha għalhekk nagħmlu l-polza għax kieku ma nagħmlux polza u nilqgħu lil kulħadd. Imma l-fatt li qed nagħmlu l-polza jfisser li m'għandniex post għal kulħadd. Però fil-polza aħna ntellaw kull min applika. Dan iservi għalikom u għalina wkoll biex ikonna trasparenza sħiħa u hekk tkunu tafu li t-tfal ħadu sehem fil-polza tajjeb, jiġifieri anke jekk dak li jkun ġie l-aħħar ikun jaf li l-polza tat-tifel jew tat-tifla tiegħu ħadet sehem u mhux biżnija allura ma nifqux sakemm għandna postijiet imma intellaw il-polots kollha. Min-naħa l-oħra dan ifisser li mhux għax deret fuq il-riżultat tal-polza ifisser li għandna post. Aħna saħada fil-ħodu ntellaw fuq il-website tal-Knisja, knisja.mtui fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, intellaw ir-riżultat ta' din il-polza u tkunu tistgħu taraw il-filmat, il-recording ta' dina it-trasmissjoni. Iktar il-qoddim mbagħad nikkomunikaw magħkom dwar l-għażliet sewwa lil dawk li jkunu imissu li jkunu fuq quddiem. Naħseb jien nistgħu nibdew bil-polza, hekk titellaw fuq l-iskrin ittaraw fuq l-inset l-urna u anka tluħ għandi l-ewwel waħda tal-każijiet serji tal-bniet ta' dħul fl-ewwel sena sekondarja bniet għal dik li ġiet l-ewwel hija li għandha n-numru 723723. U ngħaddu għat-tieni waħda li ġabet in-numru 802. 802. Nfakkar li fil-każ tal-każijiet serji aħna ma nxandrux l-isem tal-applikazzjonijiet imma n-numru tal-applikazzjoni biss. U dik li ġiet fit-tielet post każ serju għadħul fil-ewwel sena sekondarja bniet hija 4103. 4103.
Dawn kienu it-tlet applikazzjonijiet li kellna dħul fl-ewwel sena sekondarja bniet, każijiet serji, nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' din l-ewwel polza. Form 1 girls, social cases. Number 1, 723 2 802 3 4103. Issa ħanaddu għal polozza dħul fl-ewwel sena primarja għas-subien u hawnhekk għandna diversi gruppi tajjeb għaliex aħna dawn it-tfal għalkemm huma kollha każijiet serji naqsmuhom f'diversi gruppi. Għandna l-grupp tal-każijiet soċjali, il-grupp ta' dawk li għandhom is-support one-to-one, il-grupp ta' dawk li għandhom is-support shared, il-grupp ta' dawk li għandhom is-support għal ftit sigħat u il-dawk li ma natawx is-support għadhom ma ġiex iddeterminat x'inhu s-support tagħhom li huma statementing in process. Għandna dawn il-gruppi kollha u ħanibdew bil-polza tal-ewwel grupp ta' dawk tal-każijiet serji għadħul fl-ewwel sena primarja u l-ewwel wieħed li għandna fil-polza huwa dak li ġab in-numru 826 826 826. Il-tieni wieħed huwa dak li ġab in-numru 834 834 834. Dak li issa ġiet tielet post huwa dak li għandu l-polza numru 822, dak li għandu l-applikazzjoni 822 822. Dawk kienu l-applikazzjoni tal-ewwel grupp ta' dħul fl-ewwel sena primarja tas-subien. Nistgħu nerġgħu naqraw ir-riżultat. Social cases. Number 1, 826 2 834 3 822. Issa il-grupp li jmiss huwa dak li għandhom is-support one-to-one. F'dan il-grupp għandna 26 applikazzjoni. Se nibdew intellawhom wieħed wieħed. Infakkar li l-għażla tal-iskola ssir billi l-ewwel apparti l-każijiet soċjali li huma għalihom dawk li għandhom is-support, l-ewwel nibdew b'dawk li għandhom is-support one-to-one, u mbagħad dawk li għandhom is-support shared, u mbagħad dawk li għandhom is-support għal ftit lezzjonijiet, u mbagħad għal dawk li għadhom ma ġiex iddeterminat is-support tagħhom. L-ewwel wieħed f'dan il-grupp li għandhom is-support one-to-one huwa dak li għandu n-number 742. 742. 742. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 739 739. 739. Bat għandna dak li għandu n-numru 717 717. Mbagħad għandna dak li għandu n-numru 787 787. 787. Tminja 07 807. Seba 3 773. 773. 737 737. 737. Wieħed 0 wieħed 2 1 0 1 2 wieħed 0 wieħed 2. Seba wieħed 8 7 1 8. Seba wieħed 8. Sitta 9 6 6 9. 6 6 9. U issa jmiss dak li għandu n-numru 797. 797. 797. 755. 755. 755.
U issa jmiss dak li għandu n-numru 777, 777, 777. Issa jmiss dak li għandu n-numru 1011, 1011. 1011. Sejmis dak li għandu n-numru 790, 790, 790. Sejmis dak li għandu n-numru 6043, 6043, 6043. Seba disa tnejn, 792, 792. 5580, 5580. Seba ħamsa disa, 759, 759. Seba erba seba, 747, seba erba seba. Seba zero zero, 700, seba zero zero. Tminja erba wieħed, 841, tminja erba wieħed. 704, 704, 704. Ma importax, all right. Ma importax. Ups, irrit jittanta daqxejn, jisaħuta ħajja. 838, 838, 838. 3-3-8-6, 3-3-8-6, 3386. 8-1-7, 8-1-7, 8-1-7. U mill-lider dik kienet l-aħħar waħda f'dan il-grupp ta' 26 applikazzjoni għat-tfal li għandhom is-support one-to-one. Nerġaw nisimaw il-riżultat ta' dan il-grupp, tal-polza ta' dan il-grupp. Number 1, 742, 2, 739, 3, 717, 4, 787, 5, 807, 6, 773, 7, 737, 8, 1012, 9, 718, 10, 669, 11, 797, 12, 755, 13, 777, 14, 1011, 15, 790, 16, 6043, 17, 792, 18, 5580, 19, 759, 20, 747, 21, 700, 22, 841, 23, 704, 24, 838, 25, 3386, 26, 817. Issa inkomplu bil-polza ta' grupp ieħor, issa jmissna il-grupp ta' tfal li għandhom is-support minn LSC ma jkunx one-to-one, imma l-LSC support iktar minn tifel wieħed. Dan dejjem qed nitkellmu għadħul fl-ewwel sena primarja u hawnhekk għandna grupp li fih 7 applikazzjonijiet. Ekku, dan l-ewwel wieħed li għandu f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 727, 727, 727. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 623, 623, 623.
Mbagħad għandna lil dak li għandu n-numru 800 800. Sejmis dak li għandu n-numru 760 760. Sejmis dak li għandu n-numru 791 791. Missa jmissna dak li għandu n-numru 828 828. Issa jmissna dak li għandu n-numru 829 829. Ekspiċċajna wkoll dan il-grupp li għandu support ta' LSC maqsuma diversi tfal, grupp li huwa ta' 7 applikazzjonijiet, nerġgħu nisimgħu r-riżultat kif ikun fidejna, nippreparaw li wara jmissna il-grupp ta' li għandhom particular lessons fejn għandna applikazzjoni waħda. Group shared 1 727 2 623 3 800 4 760 5 791 6 828 7 829. Issa ngħaddu għal grupp bħala grupp u bħala kategorija għandna tifel wieħed li għandu il-support għal ftit lezzjonijiet, għal ftit sigħat matul il-ġurnata, u dan huwa dak li għandu n-numru 842. Polza ma nixxintellaw imma xtaqna li ninformawkom biex tkunu tafu li wkoll qed jieħu sehem fil-proċess għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Għandna wkoll issa ngħaddu għal grupp ieħor ta' żewġ titfal dejjem subina dħul fl-ewwel sena primarja, dawn it-tfal għad irid jiġi determinat x'inhu s-support tagħhom, u għalhekk aħna npoġġuhom fi grupp li jissejjaħ statementing in process, għadhom fil-proċess li jiġu statemented. Għandna żewġ titfal qed nintellaw il-polza tagħhom issa aħna naraw minn minnhom ħajġi l-ewwel u min se jiġi t-tieni. Mela l-ewwel wieħed f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 820 820. U t-tieni wieħed jonqosni ieħor hi. Ekku, sekemm dana, infakkar li issa wara li nkunu spiċċajna dan il-grupp għadħul fl-ewwel sena primarja tas-subien, se ngħaddu għal bniet li għadħul fl-ewwel sena primarja wkoll. Tieni wieħed f'dan il-grupp ta' tfal li qed irid jiġi determinat x'inhu s-support tagħhom huwa dak li għandu n-numru 799. Sewa 799. Nerġgħu naqraw dan ir-riżultat u mbagħad ngħaddu għal polozz tal-grupp li jmiss. Statementing in process 1820 2799. Issa se ngħaddu għal grupp tal-bniet għadħul fl-ewwel sena primarja, hawnhekk għandna ftit tfal, l-ewwel waħda bħala każ soċjali għandna każ wieħed, dik li għandha n-numru 748. 748. Dan għandna każ soċjali wieħed għadħul fl-ewwel sena primarja, u bagħad għandna applikazzjoni waħda wkoll għal xi ħadd li għandu shared support mill-LSC li għandu n-numru 796. Infakkar li ħafna mill-bniet li għandhom bżonn is-support ikunu daħlu diġà fit-tieni sena kindergarten, għalhekk wieħed m'għandniex dik il-kwantità bħal m'għandna fil-każ tas-subien. Ngħaddu issa għal dawk li għadhom jistennew x'se jkun il-support li jkollhom statementing in process, għandna grupp ta' 4 applikazzjonijiet. L-ewwel waħda fosthom għandha dik li għandha n-numru 803. Mbagħad għandna dik li għandha n-numru 774. U ngħaddu għat-tielet waħda li għandha n-numru 4369. 4369. U issa ngħaddu għal dik li għandha n-numru 813.
Dan kien il-grupp tal-applikazzjonijiet ta' dħul fl-ewwel sena primarja bniet li għandhom għatridu jiġu motija l-statement, nerġgħu nisimgħu riżultat ta' dan il-grupp. Statementing in process. 1-803. 2-774. 3-4369. 4-813. Issa sanaddu għal polots li jmiss li rigwardaw it-tfal għadħul fit-tieni sena kindergarten subin u hawnhekk għandna diversi gruppi. Għandna każijiet soċjali, tfal li għandhom support one-to-one, tfal li għandhom il-support maqsum bejn diversi, tfal li għandhom support għal ftit sigħat u tfal oħra li għadu ma ġiex iddeterminat il-support li se jkollhom. L-ewwel grupp huwa dak tal-każijiet soċjali, f'dan il-grupp kull ma għandna applikazzjoni waħda hija ta' dak li għandu n-numru 782. Ekku din hija l-ewwel applikazzjoni, issa ngħaddu għal polza, issa għandna l-grupp ta' dawk li għandhom is-support one-to-one u għandna 15 f'dan il-grupp. L-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru 819. 819. Naddu għattini wieħed li għandu n-numru 789. 789. Naddu għal tawarajh li għandu n-numru 750. 750. 750. 776. 776. 776. 752. 752. 752. 701. 701. 701. Sejm dak li għandu n-numru 780. 780. 780. Naddu għal dak li jmiss li issa għandu n-numru 778. 778. 778. Naddu għal ieħor li għandu n-numru, naraw x'inhu n-numru ta' dan, huwa ta' 833. 833. 833. Naddu għal dak ta' warah li għandu n-numru 1013. 1013. Daw it-tfal kollha għandhom is-support full-time one-to-one. Issa jmiss lil dak li għandu n-numru 825. 825. 825. Fakkar li f'dawn il-każijiet ma nagħtux l-ismijiet pers li huma każijiet serji. Hawnhekk imissna issa dak li għandu n-numru 729. 729. 729. Issa jmiss dak li għandu n-numru 832. 832. 832. U issa jmiss dak li għandu n-numru 725. 725. 725. Issa din il-karta kemm diffiċli. Ekku. 818. 818. 818. Dak kien l-aħħar wieħed f'dan il-grupp, ħanerġgħu naqraw ir-riżultat tal-polza ta' dan il-grupp ta' dawk li għandhom is-support one-to-one. Group 1-to-1 Kinder 2 boys. 1-819. 2-789. 3-750. 4-776. 5-752. 6-701. 7-780. 8-778. 9-833. 10-1013. 11-825. 12-729. 13-832. 14-725. 15-818. Issa imisna grupp ieħor, il-grupp ta' dawk li għandhom is-support maqsum
l-LSC sapportja diversi tfal, għanna 4 f'dan il-grupp u l-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru 783, 783, 783. Issa jmiss dak li għandu n-numru 840, 840, 840. Issa jmiss dak li għandu n-numru 821, 821, 821. Se jmissu kol dak li għandu n-numru 814, 814. 814. Dak kien il-grupp ċkejke, mux kbir bħal ta' qablu, fej għanna 4 tfal li għandhom il-support maqsum bejnietom u għanna 4 nerġaw nisimaw il-rizultat ta' dan il-grupp. Group shared 1 783, 2 840, 3 821, 4 814. Għanna l-grupp ta' dawk li għandhom il-support għal ftit sigħat matul il-ġurnata. F'dan il-grupp kull ma għandna applikazzjoni waħda hija ta' dak li għandu n-numru 805, 805, 805. Ovvjament f'dan il-każ m'għandniex polza u issa ngħaddu għal polza tal-grupp li ta' dawk li għad irid jiġi determinat x'inhu l-support li se jkollhom. F'dan il-grupp għandna 10 applikazzjonijiet. Hawnhekk dejjem qed nittrattaw tfal għat-tieni sena kindergarten subien. U l-ewwel wieħed f'posthom huwa dak li għandu n-numru 762, 762, 762. 765, 765, 765. 1015, 1015. 4845, 4845. 4845. 5278, 5278, 5278. 721, 721, 721. 728, 728, 728. Issa jmiss dak li għandu n-numru. Naraw x'inhu n-numru ta' dak li jmissu ta' dak li għandu n-numru 809, 809, 809. Issa jmiss dak li għandu n-numru 732, 732, 732. Issa jmiss dak li għandu n-numru 784, 784, 784. Dak kien grupp ieħor li spiċċajna għadħul fit-tieni sena kindergarten tas-subien nerġgħu nisimgħu riżultat ta' din il-polza. Group statementing in process 1 762, 2 765, 3 1015, 4 4845, 5 5278, 6 721, 7 728, 8 809, 9 732, 10 784. Issa ngħaddu għal grupp ta' polot oħra. Din id-darba jirrigwarda għadħul fit-tieni sena kindergarten, però qed nirrigwarda issa il-bniet. Għandna grupp ta' każijiet soċjali fejn għandna żewġ applikazzjonijiet, għandna grupp ieħor ta' dawk li għandhom support 1-to-1, għandna 8 applikazzjonijiet, u bat għandna applikazzjoni waħda għal min għandu support għal ftit let sigħat, u bat għandna 2 għal dawk li għandhom għaddu ma ġiex iddeterminat is-support li jkollhom. Ħanibdew b'dawk tal-każijiet soċjali fejn għandna 2 f'dan il-grupp u l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha n-numru 798, 798, 798.
5735 5735 5735. Dak kien il-grupp tal-każijiet soċjali, issa ngħaddu għal grupp iktar imdaqqas li fih 8 applikazzjonijiet ta' bniet li għandhom is-support 1-to-1. Il-polot se tinpoġġew propju issa fl-urna, tarawha fl-inset fuq l-iskrin, wara li ndawru ftit din l-urna nerġgħu naqraw dawn il-gruppi. Mbagħad għandna il-grupp ta' dawk li għandhom is-support għal ftit lezzjonijiet u naqraw ir-riżultat tal-polza ta' 8 li għandhom 1-to-1. Grupp kas soċjali Kinder to Girls 1798 25735. Qed nistennew mela biex intellaw il-polza ta' dawk li għandhom support 1-to-1 u xek. Għandna 8 f'dan il-grupp u l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha n-numru. Ekku ġej issa ġedha f'idejja l-karta. Naqraw il-numru minn ftit ieħor li huwa n-numru 720 720 720 740 740 740 740 758 758 758 745 745 745 745 761 761 761 757 757 757 757 846 846 846 846 703 703 703 703. Ek naħseb spiċċajna dan il-grupp ukoll li kellna 8 parteċipanti fih li għandhom is-support 1-to-1 bniet dħul fit-tieni sena kindergarten. Group 1-to-1 Kinder to Girls 1720 2740 3758 4745 5761 6757 7846 8703. Issa ngħaddu għal grupp li għandhom support għal ftit sigħat matul il-ġurnata, għandna applikazzjoni waħda u hija ta' dik li għandha n-numru 753 753. Tajjeb għalhekk issa ngħaddu immedjatament għal grupp li għandna għadħul fit-tieni sena kindergarten bniet tfal li qegħdin fil-proċess ta' statementing u għandna 2 f'dan il-grupp u l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha n-numru 1010 1010. U t-tieni waħda hija dik li għandha n-numru 831831. 831. Nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' dan il-polza bejn daw iż-żewġ titfal. Group statementing in process Kinder to Girls 110102831. Issa ngħaddu għal polots li rigwarda id-dħul fl-ewwel sena, anzi skużawni, għad-dħul li rigwarda il-dħul fl-ewwel sena kindergarten, ħanibdew bis-subien għandna l-ewwel każ soċjali u mbagħad 5 każi applikazzjonijiet għal tfal li għandhom is-support 1-to-1 u mbagħad għandna 28 applikazzjoni għal tfal li qed irid jiġi determinat is-support tagħhom. Niftakru dawn huma tfal li għadhom kif għalqu 3 snin, ġifieri mhux ta' bxejn li għadu ma ġiex iddeterminat is-support li għandhom bżonn. Mela nibdew dak li għandu l-każ soċjali għadħul fl-ewwel sena prima kindergarten u dak li għandu n-numru 835. 835. Issa ngħaddu għal grupp ta' 5 titfal li għandhom is-support 1-to-1. 766 766 766 766
824 824 824 824 836 836 836 836 711 711 711 711 734 734 734 734 dak kien il-grupp ta' dawk li għandhom is-support 1-to-1, grupp ta' 5 nerġgħu nisrimaw ir-riżultat ta' din il-polza ta' dan il-grupp. Laħa naqra l-grupp ta' social case l-ewwel Kinder One Boy 835. Grupp tal-1-to-1 Kinder One Boys 1766 2 824 3 836 4 711 5 734. Naddu issa għal grupp ta' dawk li għatiri tiġi determinat ċinu s-support sa' jkollhom għadħul fl-ewwel sena kindergarten subin grupp li fih 28 applikazzjoni. Palissa għedha d-dur l-urna ta' dan il-grupp u s-santellawhom kollha waħda. Tajjeb, wara dan il-grupp mbagħad naraw il-bniet għadħul fl-ewwel sena kindergarten. L-ewwel wieħed fost dan il-grupp li għatiri tiġi determinat support sa' jkollhom u dak li għandu numru 827 827 827 827. Issa fit-tieni post għandna dak li għandu numru 5659 5659 5659 5659. 714 714 714 714 770 770 770 770. Issa jmiss dak li għandu numru 810 810 810 810. 6148 6148 6148 6148 801 801 801 801 3182 3182 3182 3182 768 768 768 768 719 719 719 719 679 679 679 679 679 756 756 756 756. U s-sajmiz dak li għandu numru 730 730 730 730. Issa-jmiz dak li għandu numru 794 794 794 794. 804 804 804 804. 751 751 751 751. 775 775 775 775. 724 724 724 724. 764 764 764 764
764. 771 771 771 771. 816 816 816 816. 785 785 785 785. 844 844 844. 795 795 795 795. 654 654 654 654. 746 746 746 746. Wieħed 0 wieħed 4 1014 wieħed 0 wieħed 4 1014. Issa ngħaddu għal dak li jmiss u li għandu n-numru 726 726 726 726. Spiċċajna l-applikazzjoni li kellna f'dan il-grupp, nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' din il-polza ta' dan il-grupp. Group statementing in process, Kinder 1 boys. 1, 827. 2, 5659. 3, 714. 4, 770. 5, 810. 6, 6148. 7, 801. 8, 3182. 9, 768. 10, 719. 11, 679, 12, 756, 13, 730, 14, 794, 15, 804, 16, 751, 17, 775, 18, 724, 18 is 724, 19, 764, 20, 771, 21, 816, 22, 785, 23, 844, 24, 795, 25, 654, 26, 746, 27, 1014, 28, 726. Ekku dak kien ir-riżultat tal-polza dħul fl-ewwel sena kindergarten għas-subien tfal li qed jiġi determinat x'inhu s-sapport li se jkollhom. Issa ngħaddu għall-aħħar grupp li għandna li huwa wkoll dħul fl-ewwel sena kindergarten jirrigwarda l-bniet għandna grupp ta' każijiet soċjali ieħor ta' one-to-ones oħrajn li għandhom is-support shared u dawk li qed iridu determinat x'inhu s-sapport tagħhom. Nibdew bil-każijiet soċjali, grupp li fih żewġ applikazzjonijiet. L-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha n-numru 713. 713. 713. 713. U t-tieni waħda f'dan il-grupp ta' każijiet soċjali hija dik li għandha n-numru 847-847. Dak kien il-grupp żewġ applikazzjonijiet biss. Issa ngħaddu għal grupp li għandhom is-support one-to-one u għandna 4 f'dan il-grupp, u mbagħad għandna wieħed bħala dak li għandha support shared u l-aħħar grupp ta' dawk li qed jiġi determinat x'inhu s-support tagħhom grupp li fih 10 applikazzjonijiet. Mela issa nibdew bl-ewwel dawk li għandhom il-support one-to-one bniet għadħul fl-ewwel sena kindergarten. L-urna qed tibda ddur issa, ftit ieħor tinfetaħ il-polza u nkunu nistgħu naqraw ir-riżultat. Infakkar li r-riżultat ta' dawn il-polots kollha li qed nagħmlu propju bħalissa jidher għadha fuq il-website tal-iskejjel tal-Knisja li tinsab fil-paġna knisja.mt. L-ewwel waħda hija 743-743. 743-743. 735-735. 735.
722-722. 722-722. Mbagħad għandna dik li għandha numru 793-793. Dawk kienu l-applikazzjonijiet li għandna bis-support one-to-one għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Nisimgħu r-riżultat ta' dik il-polza. Group Social Case, Kinder 1 Girls, 1713, 2847. Group 1-to-1, Kinder 1 Girls, 1743, 2735, 3722, 4793. Issa għanna l-grupp li għandhom support shared, f'dan il-grupp għanna applikazzjoni waħda u hija dik ta' dik li għandha numru 767. 767. Issa ngħaddu għall-aħħar grupp ta' dawk li għadin għad li tiġi determinat x'inhu d-dur l-urna, infetħet ġiġa l-ewwel polza, għad li tiġi determinat x'inhu s-support tagħhom. Għandna 10 f'dan il-grupp u l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha numru 3548. 3548. 3548. 709. 709. 709. Tlieta 8-2. 382. 382. 7-3-3. 7-3-3. 7-3-3. 7-3-3. 7-8-8. 7-8-8. 7-8-8. 7-8-8. Sanaraw il-polza ta' dik li jmiss li għandha n-numru 702. 702. 702. Naddu għal dik issa li għandha l-applikazzjoni numru 811. 811. 811. Din hija l-polza ta' dik li għandha n-numru 4717. 4717. 4717. 4717. Sejmiz dik li għanda numru 806. 806. 806. 806. 749. 749. 749. 749. Mill-lider spiċċajna dan il-grupp ukoll ta' 10 applikazzjonijiet għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Ħanerġgħu naqraw ir-riżultat ta' din il-polza. Dawn huma tfal li qed irid jiġi determinat x'inhu s-support tagħhom. L-ewwel ħanajta shared same class, Kinder 1 Girls, waħda 767. Group statementing in process, Kinder 1 Girls, number 1 3548, number 2 709, 3 3820, 4 733, 5 788, 6 702, 7 811, 8 4717, 9 806, 10 749. Ek dolodu spiċċajna il-tluħ ta' dawn il-polots, ta' dawn il-gruppi differenti ta' tfal li għandhom is-support jew li huma każijiet serji, każijiet soċjali, u r-riżultat tagħhom jidher fuq il-website tal-Knisja għada u anka il-video, il-recording ta' din it-trasmissjoni. Infakkar li kifat fil-bidu tellajna l-polots tal-applikanti kollha, dan ma jfissirx però li għandna post tal-kulħadd tajjeb. Sfortunatament nixtiequ li kieku għandna post tal-kulħadd, imma għandna l-limitazzjonijiet tagħna. Għalhekk dawk li jkun imisshom u li ġew fuq quddiem, iktar il-quddiem u rridu tiduttuna naqra ċans għax ikollna għandna diversi xogħlijiet fosthom il-polots ta' l-Form 1 subien, Form 1 bniet u eċetera, eċetera, u reġistrazzjoni tagħhom irridu nimxu għandna ħafna xogħol għal għandhom ftit sakemm aħna nċemplu lil dawk li min imisshom tajjeb. Ħudu ftit paċenzja magħna, però bqgħu ċerti li ma naqbżu lil ħadd u nċemplulkom jew nikbulkom permezz ta' email biex tkunu tafu x'inhuma l-passi li jmissu. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja t-tim ta' l-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja,
l-notar Robert Aquilina li qiegħed magħna, l-tim ta' We Media u nies oħra kemm fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni u l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Grazzi u l-ġurnata tajba.